il-paċima kol nbib. Illum edin niċċelebraw, ġifiri infakru b'gost, fera, għax jekk kun xaġa ta' bil-fors, biex ċelebrazzjoni, mela qed niċċelebraw il-misteru l-kbir tal-fidi tagħna, l-Ewkaristija, dan hu il-misteru tal-fidi. Issa ħadd qatt ma fehm ebda misteru għal kollox. Imma da m'għandux iżommna milli nippruvaw nifhmu dak li nistgħu nifhmu. Mill-misteru xafna drabi l-idea ta' misteru żommna milli nkomplu nifhmu. Pereżempju bil-Malti naħseb jien hemm espressjoni Malt qajt magħha f'ebda lingu oħra li tagħtina ħafna idejat fuq l-Ewkaristija. Aħna l-persuna twajba, ġeneruża li tissallapi biex taqdilek, ngħidu tqatta u tiekol minnu. Jien nara l-Ewkaristija hekk, tant sabiħa f'dal-espressjoni. Issa dik kont tista' tgħidha fuq Ġesu għal ħajtu kollha. Hekk taqbad il-Vanġelu sib li kien dak li tqatta u tiekol minnu ftit ilu għadna l-importani. Ta' Ġesu għalina, kontinwament. Ġesu tal-ilu nnifsu kollu kemmu qabel ma taf l-Ewkaristija, tal-ħin tiegħu, l-enerġija tiegħu, l-erf tiegħu, il-fama tiegħu, meta kif ma sammari ta' naqalu skandaw li qed jitkellem ma' mara u qalu xi ħaġa blu jiekol kien qed jinsinwaw. Jiġifieri l-Ewkaristija bħala attitudni ma vvindajx f'ħames ix-xirka. Li jagħti lilu nnifsu kollu kemm hu lilna kienet idea tiegħu mill-bidu. Anke fil-maxtura, seta jgħid dan hu ġismi li jingħata għalikom. Uriet, u di importanti għax Ġesu fil-Vanġelu llum qalilna li l-ħobs li jagħtihu u ġismu għal ħajja tad-dinja mhux tagħna l-insara biss, ċuex qed jgħidilna. Li jekk aħna ngħixu l-istil ta' mħabba li għallem u li jgħixu hu. Inkunu qed nagħtu kontribut kbir lid-dinja anke fid-dinja lid-dinja li ma temmix fl-Ewkaristija. Mela tista' ddur dawra mal-Vanġelu u s-sieba dell-espressjoni, imma speċjalment fl-Ewkaristija. Hekk naqblu sempliċement bil-ġiri l-klim tal-konsagrazzjoni x'qed jgħidilna Ġesu. Dan hu ġismi, dan hu demmi, dan hu jinsħih, jien tad-demm u l-laħam, jien bruħi u ġismi, kompletament. Mhux xi ħaġa minn tiegħi, mhux tifkira importanti jien naf biċċa mill-maxtura, biċċa mis-salib. Imma li l-nifsi, li jingħata. Ġesu qatt ma rid jirkeb minn fuq il-poplu, qatt ma rid jikber minn fuqna, dejjem li jingħata, jiena kultant ngħid għall-miż-żewġin, kieku kellna nbidlu l-formola taż-żwieġ minn jiena nieħu lilek għal jiena nagħta lilek mhix kwistjoni ta' klim biss, hija ta' attitudni għall-maħfra tad-dnubiet. Mhux għaliex aħna minnilu xi ħaġa u għax alla battilna bil-kbir, imma xi tħassar lilna fl-iżbalji tagħna, jaf kemm konfużjoni nġibu fil-qalb tagħna, fil-familji tagħna, fis-soċjetà tagħna. Ħudu kulu, hemmhekk iddikjara illi hu dak li tqatta u tiekol minnu. U għalli nagħmlu dam tifkira tiegħi, ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien, mhux biss nirrepetu l-qudiesa. Imma nirrepetu l-istil ta' mħabba li bija ħabna u hemmhekk inkunu qed inkunu l-ħajja tad-dinja. Jiġri jekk għandna niġbdu konklużjoni prattika mill-Ewkaristija propju di li nieħdu s-saħħa mill-Ewkaristija għal mod kif inħobbu lil xulxin u kif inħobbu fid-dinja. Ħalli d-dinja tgawdi wkoll minn dal-misteru kbir tal-Ewkaristija. Il-paċi magħkom.